Da Christopher Zahra, i lëvda shol më duha 25 sena. Bazikament, abel kienu l-ġenatori tijaj, kellon ftit naċ, kienu jahmuħi su part-time da xol. Mbagħad jisu madwar 25 sena ilu ħattu full-time jiena. Differenza kbira, dak iż-żmien kienu bis jaħilbu n-naġa, jaqduh mill-ewwel kienu jaqduh bit-tames, jitfawlu ftit iqtar ngħidulu. U jimlew il-qwieleb u l-esti. Minnhom il-ġurnata ħafna iktar iġieni. L-ewwelet il-bejjem ħafna minnhom jinħalbu bil-mutur. Allura l-ħalib mhux qiegħed mikxuf u qed jgħaddi kollox minn ġal pajpijiet u dan. L-ħalib qed jiġi ħafna minnu qed jiġi pastorizzat, speċjalment tal-ġbejnijiet. Qed jiġi kollu pastorizzat, kollu ta' aħna li naħdmu aħna li pastorizzawh. L-ambjent fejn jinħadem ovvjament għax qabel kien isir fil-kċina tad-dar. Illum għandek posta b'posta fejn jinħadmu u hemm. Ovvjament bl-air condition, friġġis apposta industrijali u hekk, kollox kif għandu jkun, differenza kbira. Ħafna għandi tifkiriet. Qabel konna pereżempju l-bejjem biex nagħrfuhom konna naqtawhom il-ħaxix dejjem inġorru qatet kbar għaddejjin van wara liħol inġorru l-ħaxix biex nagħrfu l-bejjem. Dik l-iktar u pereżempju oħra qabel l-iskola kienu wassalni missieri pereżempju biex il-ftit tal-ġbejniet inqasmuhom fil-ħwienet. Dawk l-iktar ġiex tifkiriet li għandi ta' tfulijiet. Le, rikotta tista' ssir pereżempju jew minn ħalib tan-naċ jew tal-baqar. U mbagħad tista' ssir pereżempju jew bil-ħal jew bil-meraq tal-lumi. U mbagħad hawn minn pereżempju jżida l-zokkor jew hekk, qed tifhem? Hawn tipi differenti tar-rikotta. Mela, bażikament tibda bil-ħalib, aħna nibdew bil-ħalib għax għawminna li ssir bix-xorox. Ix-xorox huwa l-ilma li joħroġ jew mill-ġbejnit jew mill-ġobon. Issa mill-ġbejnit ma tantx toħroġ ir-kotta, ma mill-ġobon toħroġ ftit iżjed kieku. Imma aħna nagħmluha mill-ħalib. Allura tibda billi jkollok il-ħalib, iżid għal-melħ u ħal jew meraq tal-lumi. U s-sajjara, s-sajjara sakemm qisha taqbad tintagħżel l-irkotta għalija u x-xorox qisu jiġi għalih. Mbagħad timla fil-qwieleb ovvjament u bażikament kull lesta l-irkotta. Biżżejjed is-saħħa naftit żejjed jew ftit nieqes. Jekk tħassaħħa naftit żejjed ħadd ixxuttalek ħadd iġi jiebsa. Jekk tħallija ftit nieqes ħadd toħroġlok ilma jkun għadha ħalih. Qed tifhem biżżejjed dawk it-tnejn. Mill-nies ta' djar għaw ftit għaw minn jifittex xi ħaġa tajba għax bħala prezz ukoll ma tagħti tort il-ħadd, aħna ma nistgħux nikkompetu ma ta' barra pereżempju għax barra l-bejjem jiraw alf ftit li xejn ituhom, jekk ituhom ftit alf l-alf ikun minn tagħhom stess, aħna rridu nimportawh l-alf u fejn noħorġuhom art biżejjed m'hawnx. Allura bekk forsi m'hawnx daqshekk mhux daqshekk domanda għalija, ma per eżempju għarra view tintuża naqa mhux ħażin jiġifieri. Taħna l-irkotta li nagħmlu aħna ma nżidula xejn ħlief dawk li jgħatlek il-melħ u l-ħal barra l-ħalib. Forsi dik importata ma nafx forsi jkun fiha xi preservattivi
jew bħal matlek iżidu wa xi zokkor u hekk qed tifhem. Taqani hija ġenwina kif għandha tkun. Sa ġimgħa tibqa' talek ukoll jiġifieri ġa l-friġġ, l-importanti li jkollha temperatura tajba. Mela, il-COVID affettwatna ftit minħabba li naqas ċertu beħ minn li konna nbijgħu pereżempju xi restoranti jew xi lokanda u hekk, imma mbagħad żdied ftit fil-ħwienet. Imma ovvjament ma jikkumpensax waħda mal-oħra, ma bqajna għaddejjin ftit, jiġifieri bqajna mixjin, mhux daqshekk b'saħħa bħal ma konna qabel, imma bil-mod il-mod bqajna fl-istess ħin swietna ftit ta' naqra relief ukoll għax ma konniex qed ngħixu kważi kważi tgħallimna x'in il-ħajja. Ix-xogħol tagħna hu naqra imprekattiv minħabba li ma tistax tieħu tgħid illum mhux ħanaħdem ħanoħod għalif għax in-naċ iridu jinħalbu, iridu jintalfu, jieklu. Ċertu xogħol irid isir bil-forsi suwax huwa xogħol ta' kuljum. Dik li fih drawback. Aħna nibdew kmieni fil-għodum mal-ħamsa jew ġieli qabel u nibqgħu għaddejjin sad-disa ta' fl-għaxija. L-ewwel nixbru l-ħalib li ħanaħdmu dik il-ġurnata u mbagħad nippastorizzaw jekk inkunu ħanagħmlu ħxbejniet pereżempju. Nagħmlu ħxbejniet xi ħadd ieħor joħroġ qassam id-deliveries u hekk tal-ġurnata ta' qabel. Packing u ħafna affarijiet. L-aktar li jtina sodisfazzjon fi x-xogħol tagħna meta jiġu klijenti jgħidu lek proset. Hemmhekk kważi kważi teħu pjaċir iktar milli x'kien iħallsek. Tifhem dik għalik tkun tgħid ejja għall-inqas hawn min qed japprezza għax ovvjament il-ħaġa li ddejqek fix-xogħol meta jgħidu lek il-kemm hu għoli. Aħna nagħmluh l-inqas prezz possibbli li nistgħu li min ikun businessman jgħidlek dan mhux wert qed nagħmlu għal dik il-ftit. Ma aħna biex inżommu aħna nifhmu li l-konsumatur ma jistax iħallas għax il-pagi dik li hi. Imma bħalma nieħdu pjaċir meta xi ħadd jgħidilna proset kemm hu tajjeb u dan. Tbikkina kważi min-naħa l-oħra meta xi ħadd jgħidlek kemm hu għoli għax veru sakrifiċċju biex tagħmlu ta' xogħol. Trid tkun ġa fik. Trid tkun ġa fik. Għalkom għal programmi ħorta Vizjoni, illum l-erba.
Tema ta' ħelu. Tema ta' ħelu, għadak id-dokumentarju vera ħelu gustus li għadna għifrajna u smajna. Id-deċidejt jiena li ħanamel xi ħaġa bl-irkotta. U ħanamelkom xi ħaġa ħelwa, mhux bħas-soltu nsajrulkom li kel fuq jinna bġobolma jew hekk, imma ħanamlu l-kastatella bl-irkotta. Sewwa. Li għandna ħanru kon kemm ifaxi biex tagħmilha din għax xi kultant pers li tidher imżejna vera sabiħa hawnhekk tkun taħsbu li hija komplikata vera jiena meta laqas kontadni għamilta. Kont ngħidu kemm komplikata u darba minnhom qed illum ħanagħmel kassatella. U f'kemm li ngħidlek din l-imbirka kassatella l-estejta f'kemm trid jiġifieri din il-kassatella tista' tkun diżerta għall-mistednin tagħkom. U meta jkun, għax kull m'għandek bżonn hija il-marzipan. Il-marzipan tagħna, mela inti tixxiha, tista' tagħmilha inti, però l-proċess tagħha jrid ikollok makkinarju apposta sewwa, għax trid ikollok il-lews titkissru u mbagħad titħaltu bl-abjett tal-bajt u hija proċedura sewwa. Bitzokkol mhux bl-abjett tal-bajt u terġa' taffeċ minn ġol makkinarju dawk jkunu makkinarji ibsin li jaħsu vera sakemm jiġi. Pace tisu. Mbagħad jiġi pace minnhom fih. Mela, din il-marzipan mbagħad tajt naqa' kulurina, issa jew hemm il-kulur tal-flix kien ngħidulhom aħna, jew kellha hemm il-kulur li huwa pace ukoll. Il-vantaġġi u żvantaġġi. Il-vantaġġi tiegħu dan huwa li il-marzipan jew kellek tuża xi icing ma bil-likwidu ma jerħix iżjed. U meta jkun pace, il-vantaġġ tiegħu huwa li huwa ħajibqa' minn tixha tittija ħafna likwidu il-pejs. U skont x'kulur irriduha. Jistgħu ħalluha fuq l-abjad. Issa tħallija fuq l-abjad hemm ħafna kassatelli. Hemm it-tradizzjoni qiegħda fuq l-aħdar. U mbagħad hemm ukoll il-kassata li jistgħu jagħmluha baked. Li hija faċli wkoll biex jagħmluha. Issa din ovvjament tkun daqsxejn iktar ħelwa, din bil-bitzokkor magħha il-marzipan. Imbagħad il-baked kassata li hija form oħra. Għandek l-ġejna. Għandek l-ġejna u għandek l-irkotta. Mhumiex bħal meta għandek dak iz-zokkor ħafna. Insomma għandek il-crunchiness u li titfaħħa fil-forn. Imma hekk. Waħda msajra waħda lek. M'għandniex forn, alla ħriġna bl-idea tal-marzipan bil-kassatella tradizzjonali li għamlu. Eżatt. Il-marzipan minn bajda kif għedtilkom tajta daqsxejn kulur, aġinta, titfala daqsxejn icing sugar u mbagħad jiena l-ħadd ftaħ taħ li hawnhekk ikollna kollox pulit u nadif. Sa tant ramona fetħet il-kotta u tefat il-kotta. Jiena tfaj żewġ bottijiet il-kotta ovvjament ta' Malta. Isu isu nofs kilo l-kotta. Eżatt nofs kilo l-kotta. Hemm żewġ isu tipi ta' l-kotta, hemm l-kotta tal-użina jdula aħna hemm kellha l-kotta li tista' tixxiha ġol l-għaleb. Tal-użin nara mramla ħafna jiena, però t-tomma tagħha hija tajba ħafna, hija konċentrata ħafna bil-ħalib, jiġifieri anki meta dduqa tajt wow. Mbagħad biex iġiba konsistenza bħal-manda hawnhekk ramuna, hekk isa vera li xxab, twaddaba baġol makkinarju li tħawwa titfara t-sokkor u titlaqa hemmhekk. Hemm min it jgħadaq xi żgħira krema, tistgħu tażlu intom. Eżatt. Imma tiskanda meta jkollok l-irkotta minn di li qed ngħidu l-imramlek titlaq hemmhekk isu 10 minutes, 15 minutes titlaq għaddur waħedha, tiġi di l-konsistenza u tiġi bellezza. Mela ma' din l-irkotta ħantuha t-sokkor. T-sokkor fin? T-sokkor fin, icing sugar. Ħantuha icing sugar. Biex ma tħossux daħs snienek. Sempliċi raġuni biex inti ma tħossux ifaqqa daħs snienek sewwa. All right. Issa maħħa u kol hemm min jagħti daqsxejn żgħira xorb tal-anizetta. Jiena, però ħantija t-sokkor nħallija sempliċi. Ħantija daqsxejn. Chocolate nibs. Chocolate nibs, biċċiet ta' ċikkulata, m'inhiex ħantija frott candied fruit għalfejn. Għax jiena ma nħobbux. Mhux ma ħobbux idejjaqni, ma mbagħad ħanagħmlu tiżjin bil-candied fruit jiġifieri. U vera smorja taf li mhux kulħadd iħobbu. U le anke jiena ġieli għedna fejdu li ma tifija affarijiet tal-frott. Mela, kull ma tfajna u hekk irkotta daqsxejn icing sugar li t-sokkor huwa fin meta ngħidu icing sugar u tfajna daqsxejn chocolate nibs u ma dark jew milk chocolate kif huma. U ħanti ħalira żgħira vanilla, assenza tal-vanilla. Assenza tal-vanilla. Issa li taħriża tistgħu tużawha wkoll għall-kannoli biex ikolkom xi naqa' żejt, ikolkom xi kannol ġol kexxu jew kera tidu tixxu biex ikolkom xi vanilla. Tistgħu tużawha. Issa wasalna għall-famuża biex dik it-taħlita daqshekk lesta. Hawnhekk jiena għażilt recipient hekk. Tista' tużaw recipienti żgħar.
jew ikunu fit-tont, jew inkella jkunu kaxxa kif inhi dik, li tridu tistgħu tagħmlu. Għandna tfawlu daqsxejn żgħira. Xejdulu, icing sugar ħalli ma teħlinniex, mhux suppost għandha teħel imma mbagħad skont fi xi taħdem jew fix-xitwa jew fis-sajf, dejjem ħadd ilablek daqsxejn l-istorja sewwa fis-sajf. Tibda jdub iċ-ċokkor. Jibda jdub iċ-ċokkor, il-lews jibda joħroġ iż-żejt tiegħu, jilħaq ftaħta jiena, sewwa, għan nitfawha bħala bejż hawnhekk, ilħaq ir-ranġa entera, u jiena nilħaq nagħmel l-ispanġ. L-ispanġ strajt spanġ kwadru, ilħaq tqattajtu fit-tlieta. Ma hawnhekk għandi plattina li kif rajtu kienet hemm ġew. U dik qiegħda nqis eżatt ħalli fil-base u fil-witch ta' ġewwa r-reċipjent ħa nagħmlula l-ispanġ inxarbu ħdaqxejn. L-ilma li għandi huwa sugar syrup. Kelli daqsxejn maple syrup tfajtu wkoll u tfajtilha daqsxejn żgħira assenza jew inkella xorb tal-almonds. Tajjeb, għersa daqsxejn hemm, ħalli naqgħad hawnhekk għandi l-ispanġ ħa niftaħ hekk u ħandur magħha. L-ispanġ bħala ħxuna, di ħxuna li tkun perfetta. Sewwa, ħaljan kien inti wara li tkun lesta u tmur biex taqta' bis-sikkina ħajqbalek kollox sod. Ħanduru magħha. Hemm minnhom li tista' tixjihom lesti mdawrin, però r-reċipjent ħa jkun daqsxejn żgħira ikbar. Ikunu l-standard size għax wara dan is-size, imbagħad hemmhekk imbagħad ikun jew l-8 inch jew nkellem it-10 inch. Għattara, u dina kemm nitfawa fil-qiegħ bħala base. Għalik? Importanti nagħmluha pulita li mbagħad xinu ndawru għajden sabiħ. Eh, mbagħad iż-żejjed inti se tneħħi kollox minnu dak. Tajjeb, u di għara t-tara titlinna perfetta ġo reċipjent. Min mandux? Min mandux reċipjent li huwa id-daqs ta' da', per eżempju. U lej, fawżaw da' u tista' taħħom kaxxi u dejjem timla. U hawnhekk għandna din it-taħlita ta' kif qed tilkom sugar syrup, kelli daqsxejn maple syrup u tajtu daqsxejn essenza tal-lews. Mela, sugar syrup kif ħa nagħmluh? Għandek ilma u sokkor titfgħu fuq in-nar. Sewwa. Mbagħad titfagħlu jew ix-xorb tal-lews. Jew inkella titfa' daqsxi essenza. It-tnejn huma tajbin. Importanti x-sugar syrup tħalli ħik sa ħnaqax. Inti ovvjament meta ħassajru x-sugar syrup dejjem ma jittikinjew. U jekk ix-xarraba naqa' mhux ħażin, speċjalment jekk ikolkom nispanġ ħoxna, dejjem aħjar. Mhux hekk? Mela. Hawnhekk ħa nitfawla l-irkotta issa. Right, bħalissa qed jidherek. Mela minn għall-marzipan minn barra minnha l-ispanġ u l-ispanġ ovvjament ġie minxerrab bil-essenza li għamlet Roberto t-taħlita. Sewa? Issa, itfala l-irkotta? Itfala l-irkotta. Itfaw kollu. Tajjeb. Daw, biex imbagħad niklu għal wara l-programm xi nkunu lesti. Jew kien nistgħu nduq biċċess. Dik xrajta kienet għadha suna. Proset, issa l-istess qed niċċassa jinklu qed innisti l-oħra. U l-istess ħa nerġgħu naqbdu din u ħa nerġgħu nagħmlu rota oħra fuq. Sewwa, ħanduru mal-plattina. Tajjeb. U hekk għandna l-irkotta. L-er ieħor ta' għandna l-er ta' rkotta. Issa nintuha l-er ieħor ta' spanġ. Nerġgħu nxarbuha. Din hija dik qatagħha l-barra. Rajta kemm hija faċli, hija ħafna faċli. L-importanti bħalma wrejtkom fil-bidu li r-reċipjent anke lila meta tiftaħha tiftuha fuq l-icing sugar inkella anki corn flour. Corn flour iżjed biex tiftaħ l-icing, però hawnhekk għandna l-marzipan jiġifieri li tiftaħ il-marzipan. Tiftaħ weħlet li. Il-marzipan? Eh, tiftaħ il-marzipan u tagħmlula l-icing sugar taħta ħalli mbagħad meta tkun ħadda wara mir-reċipjent ħa tagħmluha fuq il-platt ma teħlilkomx.
Maħxommu naqra, mġiġmi. Vera jfuħiet. U emmek għanna din l-esta. Issa! Nizziet ħagħa importanti. Nitfaqa fil-friġ, ħanlu għatuqat ma wok ma nix, ma minni għetti prepara d-dar, jaffordi għatuqat. Jena naqba tunelef, kiku. All right. Għamba tħalli għatuqat. Għarriċi ġuħara. Mela, ma tħalli għafidek del-bicċa. Tħalli għafidek. Kriċċetta taħħa mġġila doħal, unbattu għalijat, unbattu għara. Unbattu għara program tuqot tajdi għax maħalajt iġin dawara, maħalajt għad dawara. Għara biex kunu sejf, kem taqla għamena unik għax persi tkun tajda daqta sittina. Għanda forsi mnejn teħel maġem, ma taqlajta. Għahda għek u dawarek. Tattaratam, tattaratam, tattaratam. Iftaħlu ċunturi. Let's have no icing sugar, Mela. Issa bl-istess ħaġina. Janna din. Għala mnugla din la għala. Jiġifieri bil-pinsel li kena li fix li xxarra biha. Nistgħu nagħmlula hekk. Għalkolli daqsxejn żgħira glaze oħra. Il-glaze imbagħad da li qed nagħmel issa. Tistgħu żidulu naqra ġelatina ħalli jitqa' glossy. Ma jiena hawnhekk peress li temperatura mhux daqshekk stabbli tkun kiesħa l-ġelatina ħadd terġa' tibbisli allura ħandelika bil-xorf li kelli. Kemm ġiet ħelwa. Ħafna gustuża u issa kemm inżejnuha. Ħajtuha? U sa nżejnuha b'dawk? Jes, għandi daqsxejn rint tal-larinċ. U għandi daqsxejn cherries. Nistgħu ntuha daqsxejn żgħira. Mhux għalissa ma. Sa mhux għamiltilha minn ġewwa minn dak. Għadda wara kollha. Kemm ippreżentabbli b'xi tiegħi rigal bħalissa hu. Ma nafx jiena waħda mill-favoriti tiegħi dik ukoll. Aha. Il-kassatella, il-kannoli, kollu huma ħelu tajbin. Naqsam diħa. U bl-irkotta, mbagħad hemm ħafna żieda affarijiet tagħmel, bl-istess irkotta tista' tagħmel it-torti u mbagħad xi wkoll. Barra jiġu tajbin. Tal-irkotta u ful. Jew irkotta waħedha. Taf xi qisha? Prinjolata. Dan il-ċiras fek kif fakkarni. Prinjolata, mela l-prinjolata mhux diżerta tajba oħra. U jiena kieku nagħmilha icing, jiena nagħmel icing biżejjed. All right. Na, xieġ mela. Eġġiddenti ħafna. Insomma, dik il-riċetta li kena li kom il-lum, bħalma dejjem inwedu kom, dejjem konna riċetti daċxej jifif. Proset, Roberta, jkolli najt li daċxej riċetta ħafifa, ħelwa, u bnina, u gustuza. U naħseb tajba u kolu. U muxek. Infakrom biex jitlu fuq il-page tagħna ta' Facebook jew kella fuq Instagram biex hemmhekk jista' jgħidu. Importanti, kella ma jsewx jgħidu r-riċetta. Tant ħafifa u bnina u mill-irkotta. Jgħidu r-riċetta minn hemmhekk u jkompli jiffollow jana, jkollhom xi mistoqsijiet saqsuna, jkunu xi jkunu. Jistgħu saqsuna fuq Facebook li najsibuna hemmhekk dejjem naraw x'kumment x'tip ta' kummenti taħallu n-nies vera. U anke jekk tagħmlu xi ħaġa differenti, tieħdu xi ritratt u tagħtu suġġeġna tagħna aħna għandu pjaċir naraw in-nies jitkellmu magħna u jkomplu magħna. Laqas najdu għarim xatet jarana, apparti l-nafu. Mela, darbohar nirringrazzjakom tal-għajtuna ġewwa darkom, tal-li ħallejtu din il-sezzjoni ta' nofsija għalina u għal dokumentarju ħallu l-kenna qabel. U ma mxejn, iżda xajdu l-om ħlif. Mux jarawna kun nhar terba. Vizzjoni. Il-ġimgħa d-dieħla. Ciao, narawkom.